Il-ħamis tar-raba' ġimgħa tar-Ramdan. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 5, versi minn 31 sa 47. F'dak iż-żmien Ġesu qal: kieku jien kelli nagħti xhieda fuq innifsi, ix-xhieda tiegħi ma kinitx tkun minna. Hemm ħadd ieħor li jagħti xhieda fuqi, u jiena naf li x-xhieda li jagħti fuqi hu hi minna. Intom battu tistaqsu lil Ġwanni u hu ta' xhieda għall-verità. Mhux għax jien għandi bżonn ix-xhieda ta' bniedem, imma qiegħed ngħidilkom dan għas-salvazzjoni tagħkom. Għax dak kien mużbieħ jixal u jiddi, u intom għal ftit ridtu tifirħu bid-dawl tiegħu. Issa jien għandi xhieda akbar minn dik ta' Ġwanni, għax l-emejjel li tani l-missier biex intemmhom, jiġifieri dawn l-istess emejjel li jiena qiegħed nagħmel jiġdu għalija li kien il-missier li batni. U dak li jagħti xhieda fuqi huwa dak stess li batni, il-missier li intom laqgħat smajtu leħnu u lanqas rajtu il-bixra ta' wiċċu. U l-kelma tiegħu ma tinsabx fikom għax intom m'intomx temnu lil dak li huwa bat. Intom tistudjaw l-Iskrittura għax taħsbu li fiha hemm il-ħajja ta' dejjem. Din tagħti xhieda għalija, u madana kollu ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Jien ma nieħu ebda glorja mill-bnedmin, imma jiena lilkom nafkom, naf li l-imħabba ta' Alla ma tinsabx fikom. Jien ġejt fisem missieri u intom ma lqajtunix. Jekk ħadd ieħor jiġi fismu stess, intom tilqawh. Imma kif jista' jkun li temnu, intom li tieħdu l-glorja mingħand xulxin, waqt li xejn ma tfittxu l-glorja li tiġi mingħand Alla waħdu? Xejn la taħsbu li se nkun jien li nakkużakom quddiem il-missier. Dak li jakkużakom huwa Mosè li fih qedtu it-tama tagħkom. Għax kieku kontu temnu lil Mosè, kontu temnu lili wkoll, għax Mosè fuqi kiteb. Imma jekk intom ma temnux dak li kitbilkom hu, kif se temnu dak li ngħidilkom jien? Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Inti taraf il-ferħ tal-Evanġelju ta' ħajja meta sottomessa għal Kristu. Dawk li opponew lil Ġesu irrifjutaw li jaċċettaw l-awtorità divina tiegħu u l-istqarrija li ju liben waħdini tal-missier. B'supervja u b'arroganza huma ridu minn għandu evidenza għal din l-istqarrija messjanika u l-ugwaljanza tiegħu ma' Alla. Ġesu jwieġeb għall-akkużi li sarulu bl-evidenza ċerta tax-xhieda tiegħu. Biex din l-evidenza tiegħu tkun kredibbli, kien meħtieġ tal-anqas 2 jew 3 xhieda. Ġesu jibda d-difiża tiegħu billi jsemmi lil Ġwanni l-Battista bħala xut, għax Ġwanni ipponta lejn Ġesu pubblikament bħala l-Messija u ta' xhieda għalih repetittivament tul ħajtu kollha. Dan insibuh l-aktar fl-ewwel kapitlu tal-Evanġelju ta' San Ġwan. Ġesu jgħid b'mod ċar li xhieda akbar tal-identità tiegħu huma s-sinjali li wettaq u juri lilu nnifsu fil-ħidma tiegħu, mhux biex jipponta lejh innifsu,
imma biex jipponta fuq il-ħidma ta' Alla fih u permezz tiegħu. U jpoġġi lil Alla bħala x-xut suprem tiegħu. Għal dawk li jaqraw bir-reqqa it-Testament il-Qadim, mod speċjali il-Kodba ta' Mosè, huma jippuntaw lejn Ġesu bħala l-Messija, is-Salvatur imwiet. Il-problema bl-iskribi u l-Farisej kienet li huma ma emnux dak li kiteb Mosè. Huma xtaqu t-tifħir tal-bnedmin sħabhom u minħabba fekk ma setawx jarfu u jifmu il-kelma ta' Alla. Minħabba s-supervja tagħhom ma setawx jisimaw il-vuċi ta' Alla. Alla juri lilu nnifsu lill-lumli, lil dawk li jafdaw mhux fihom infushom imma f'Alla. Il-mulej jiftaħ il-widnejn ta' dawk li huma ħerqana biex jisimgħu il-vuċi tiegħu u hu jimla lil qalbhom u lil moħħhom bl-imħabba u bl-erf. U inti tisma' l-kelma t'Alla bil-fidi u l-fiduċja u tħallija tibdel lil-ħajja tiegħek. Mulej, imlini bl-Ispirtu Qaddis tiegħek, ħalli jien nisma' l-kelma tiegħek b'attenzjoni u nobdija bil-ferħ. Marija, ommi għażiża, bħalma int ħallejt il-kelma ta' Alla tagħmmar fik, għallimni biex bħalek ma nħalli l-ebda kelma ta' Alla tmur fix-xejn, imma nagħmel ħilti biex fija il-kelma tiegħu tagħmel frott ta' emejjel tajba. Amen.